tnediet konsultazzjoni pubblika dwar il-qasam tas-saħħa u s-sigurtà pubblika f'pajjiżna, b'enfasi partikolari b'rabta ma' attivitajiet pubbliċi. Il-ħtieġa li dan is-settur ikun regolat aħjar saret iktar evidenti wara żewġ inċidenti kbar is-sena li għaddiet, dak ta' Paqpaqli għall-Istrina u dak f'Paċeville. Fiż-żewġ każi weġġaw numru ta' persuni. Rapport ta' Mar Gawċi, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol, l-OHSA, innota bosta nuqqasijiet fil-liġijiet preżenti u għalhekk il-Gvern ħassi l-ħtieġa li s-settur ikun regolat aħjar. Għalkemm fir-rapport tiegħu jagħmel xi proposti bħalli tkun imwaqfa entità regolatorja li tassumi responsabbiltà għal ħarsien tas-saħħa u s-sigurtà tal-pubbliku u li tingħata poteri eżekuttivi, Gawċi jinnota l-ħtieġa li qabel xejn ikun hemm konsultazzjoni. Dan huwa qasam li għandu bżonn li jkun issapportjat b'qafas legali għalih. Il-working group sa jara li ma direzzjoni għax kif spjegat il-Ministru hemm diversi options li jistgħu jittieħdu, però ovvjament il-Gvern qed jippreferi li jieħu il-feedback u l-opinjoni ta' min hu involut dan is-settur u tal-stakeholders l-oħra kollha inkluż ta' entitajiet u governattivi kif qed biex jgħinuh jiddeċidi dwar it-triq li se jieħu fil-futur. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli fakret kif wara l-inċident ta' Paqpaqli għall-Istrina il-Gvern talab rapport minnu fih u l-konsultazzjoni hija l-pass li jmiss. Dalli qalet li l-pubbliku kollu huwa mistieden jagħti s-sem tiegħu. Preżentajna xahar ieħor il-rapport li kkommissjona il-Gvern fejn tidħol safety pubblika. U issa qegħdin nippreżentaw dan id-dokument għal konsultazzjoni pubblika ħalli kull min għandu interess f'dan is-settur, forsi min jorganizza events pubbliċi, jagħti l-kontribut tiegħu jew tagħha sabiex nagħmlu liġi u regolamenti kemm jista' jkun komprensivi. Il-konsultazzjoni pubblika dwar aktar saħħa u sigurtà għandha miftuħa sa 13 ta' Frar u wieħed jista' jgħid tiegħu billi jidħol fis-sit konsultazzjoni.gov.mt.